L-ITS u l-MUT jilħu ftehim kollettiv fejn sar qbil unanimu għall-istituzzjoni f'futur aħjar għal 5 snin li ġejjin. Waqt il-konferenza stampa li saret il-ħamis filgħodu huma sostnew li l-istitut se jkun qed jimxi mix-xena lokali għall-istitut li jimraħ f'istituzzjonijiet barra minn Malta biex jikkompetu ma' istituzzjonijiet internazzjonali. Is-CEO tal-ITS Pierre Fenech għalinna dwar il-ftehim kollettiv li ntlaħaq. Rajna dak il-collective agreement li kien hemm, rajna l-worries li kien hemm tal-academics fejn prinċipalment l-ikbar kwistjoni kienet li l-academics għal snin twal kienu dejjem qegħdin one step jekk mhux tnejn l-isfel minn istituzzjonijiet oħrajn tal-istess livell. Ħdimna ħafna mal-kollegi tagħna mal-MUT, jiġifieri wasalna għal dal-agreement li dal-agreement bażikament għalaqna il-gap li kien hemm totalment. L-ITS se tkun qed tgħin ukoll lil dawk li diġà jaħdmu fl-industrija tat-turiżmu biex ikun faċli għalihom li jkomplu jaħdmu filwaqt li jissoktaw bl-istudji tagħhom. Il-ftehim kollettiv se jkun qed jibdel lill-Istitut għall-Ospitalità Turiżmu Internazzjonali u Edukattiv. L-ITS u l-MUT qablu li se jkun hemm ħinijiet tax-xogħol iktar flessibbli li jvarjaw mit-8:30 ta' filgħodu sa 11 ta' filgħaxija. Il-ftehim kollettiv ħass sena u nofs biex intlaħaq. President tal-MUT Marco Bonnici għalinna dwar il-ħidma li saret tul dawn ix-xhur. Dan huwa l-ewwel ftehim tax-xorta tiegħu li ntellawhom fuq l-livell. Ifisser salarji aħjar, pakkett finanzjarju aħjar, ifisser kondizzjonijiet li huma mtejba ħafna fuq dawk li kien hemm qabel, ifisser anke flessibilità viżavi kemm l-istituzzjoni u kemm il-membri tagħna. L-MUT u l-ITS ħadmu flimkien ban wieħed biex jelbu ċerti sfidi li sabu qudiemhom filwaqt li qed jitlesta x-xogħol fuq il-kampus il-ġdid tal-ITS f'Ħalluqa.